L-avvenimenti żvelati fl-aħħar sigħat jikkonfermaw kemm pajjiżna għandu bżonn jibda paġna ġdida. Minnaħa l-oħra l-Prim Ministru għandu responsabilità jara li ssir ġustizzja u li tkun magħrufa l-verità kollha. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fl-ewwel reazzjoni tiegħu għall-aħbar li kkonfermat kif il-kumpaniji segreti fil-Panama mill-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri u mill-eks Ministru Konrad Mizzi inħolqu biex jilqgħu miljuni ta' euro f'korruzzjoni mill-proġetti li daħlet tal-jom lena Malta mill-ħatra tal-Gvern Laburista. L-avvenimenti tal-lum jikkonfermaw għal darb'oħra kemm pajjiżna għandu bżonn jibda paġna ġdida mill-lum il-qoddim. Paġna ġdida li nistgħu ndawruha l-koll flimkien. Paġna ġdida li jista' jagħtiha biss il-Partit Nazzjonalista. Bernard Gregg sellem il-ħidma tal-ġurnalisti li tkomplu jiżvelaw aktar dettalji filwaqt li sellem il-memorja tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja li kienet l-ewwel waħda li bdiet tinvestiga din ix-xibka ta' korruzzjoni u kriminalità fl-ogħla livell tal-gvern. Ħidma li b'sagrifiċċji kbar anke personali qed tkompli tikxef fil-Partit Laburista u hija ħolma sabiħa iżda tagħna biss ħmar il-lejl. Din l-aħbar tal-lum hija konferma oħra tal-korruzzjoni kbira u istituzzjonalizzat illi seħħ fil-gvern ta' Joseph Muscat u Robert Abela. Kellhom ikunu l-ġurnalisti li jikxfu dawn l-affarijiet u llum għandna konferma li mhumiex l-istituzzjonijiet illi jagħmlu dan u għalhekk nistgħu nkomplu nikkonfermaw li l-istituzzjonijiet mhumiex jaħdmu. Illum aktar minn qatt qabel għandna konferma oħra illi l-assi tal-poplu imbiegħu u illi l-miljuni ta' flejjes tal-poplu ntefqu mhux fl-interess nazzjonali iżda sabiex Keith Schembri u Konrad Mizzi jaqilgħu il-miljuni moħbija fil-kumpaniji tagħhom il-Panama. Dan kollu seħħ taħt imnieħel Robert Abela tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista li sallum għadu qed jiddefendi dak li seħħ u li sewwa lil pajjiż tant miljuni. Quddiem dan kollu Robert Abela għandu responsabilità politika xi jġorr. Robert Abela għandu b'mod immedjat jibda l-proċess sabiex il-pajjiż jinħall mir-rabtiet li għandu mal-kumpanija Electrogas. Robert Abela għandu b'mod immedjat ukoll jibda l-proċess għall-investigazzjoni f'dan il-każ. U wkoll jgħid x'passi ħa u x'ser ikompli jieħu sabiex toħroġ il-verità kollha dwar dan l-iskandlu u wkoll dwar l-iskandlu tal-investiment fil-Montenegro. Bernard Gregg qal li llum dejjem aktar ċar minn qatt qabel li kull fejn kienu mdaħlin Muscat, Schembri u Mizzi kien hemm il-korruzzjoni u jekk Robert Abela jibqa' ċas quddiem dan kollu ikun kompliċi magħhom ukoll.